F'sajf fejn qed titqajjem kuxjenza kbira dwar il-bżonn li nżommu l-ibħra notfa, kumpanija lokali tad-distribuzzjoni tal-farmaceutika investit fi proġett li se jagħmel differenza li tinħass u tidher. Dan meta ffinanzjat proġett ta' Sibin fil-bajja ta' Spinola f'San Ġiljan, żona li fiha ta' sikwit jinġema' ammont konsiderevoli ta' skart. John Jaccarini, wieħed mid-diretturi tal-kumpanija, spjega li s-Sibin jitpoġġa fil-baħar biex inatfu mill-plastik, ħmieġ u skart ieħor li jinġema' fil-bajja. Boros u hekk, però ovvjament mbagħad anke skarti ħafna iżgħar li ngħidu microplastics li ħafna drabi metodi tradizzjonali ma jiġbduhomx. Saħaq li s-sistema li swita €10,000 taħdem permezz ta' pompa li tiġbed lejha nnifisha l-ilma baħar flimkien mal-iskart. B'dan il-mod l-iskart jinġema' fil-kontenitur. Huwa smat li Sibin bħal dan jiġbor ma' nofs tonnellata ta' skart f'sena u barra minn hekk jiġbor ukoll żjud u fuels mill-opri tal-baħar. Is-Sibin ukoll tiffiltra żjud u ovvjament bajja bħal ta' Spinola fejn ovvjament hawn ħafna inġenji tal-baħar. Ovvjament apparti iż-żjud li jitlu bil-kurrenti anke tal-post, jiġifieri anke żjud u dat tip ta' skart. Żied jispjega kif barra l-effetti pożittivi fuq l-ambjent marittimu, is-sistema mwaħla f'San Ġiljan ma toħloqx impatt negattiv fuq l-emissjonijiet. Hija l-ewwel magna Malta u anke fl-Ewropa li hija solar powered. Is-Sibin jitnaddef darba f'ġimgħa sabiex dan jibqa' jagħti r-riżultati mixtieqa. Il-kap eżekuttiv ta' Prohead Peter Rapap fisser kif b'din l-inizjattiva il-kumpanija tittamel li titqajjem kuxjenza dwar il-bżonn ta' ambjent aħjar f'waħda mill-iktar żoni biżla f'pajjiżna. Nagħmlu appost prominenti bħal San Ġiljan għal raġuni li hawn foot traffic enormi hawnhekk matul is-sena kollha u xtaqna li nżidu l-awareness tan-nies u anke l-awareness kummerċjali ta' kumpaniji oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.